Fjum il-ħaddiem fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun qed titella l-maratona ġbir ta' fondi. Inizjattiva b'differenza minħabba li qed issir xarejn biss wara kampanja elettorali twila u li waslet għal rebħa kbira l-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu li għadda. Rebħa elettorali li iżda hija l-bidu ta' ħedma kbira li jrid iwetta il-Partit Laburista mill-Gvern fi żmien li ġej għal-ġid ta' dan il-pajjiż. Kien għalhekk li fil-konferenza ġenerali annwali li tellat fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet, il-Partit Laburista kompla jġedded b'numru ta' ħatri ġodda fl-amministrazzjoni tiegħu. Mawa News tkellem il-President il-ġdid tal-Partit Laburista Daniel Mikallef. Maratona li ġiet anka ftit wara konferenza ġenerali li ġiet wara elezzjoni ġenerali. Min qed isegwina jaf li kellna kampanja elettorali organizzata, kampanja elettorali mill-aqwa b'saħħitha. Ovvjament l-affarijiet jiswew il-flus, bħala partit għandna bżonn l-appoġġ ta' kull min jista' jgħinna biex inkomplu b'din il-ħidma, ħidma li nafu anke fix-xhur li ġejjin ser ikollna kampanja oħra fuq skala nazzjonali u rridu minn issa nibdew nippreparaw għaliha kemm loġistikament kif ukoll finanzjarjament. Waqt il-maratona tal-lum qed jinġabru lotjiet permezz tat-telefon u anke permezz tad-donazzjonijiet li qed ħallu dawk li llum marru sa ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Apparti minn hekk iċ-ċentri Laburisti madwar il-pajjiż fl-aħħar jinkomplew għaddejjin bil-ħidma tagħhom biex jgħinu fil-ġbir. Waqt l-attività l-familja kollha kien hemm logħob u divertiment b'animazzjoni għat-tfal, festa ta' ħxejjex u frott u għażla ta' ikel u xorb varjat sabiex di ċelebrazzjoni tkun ta' benefiċċju għall-poplu Malti u għawċi dawk li attendew kellhom l-opportunità biex jagħtu d-dem fil-Mobile Blood Bank Unit li kien hemm għad-dispożizzjoni tal-pubbliku.